Rajt il-fili jinfetħu kollha u l-bini jinżel ħofra. Dan huwa dak li stqarr ma' dan l-istazzjon Raymond Parnis, l-għada tad-diżgrazzja li ħasdet il-ħajja ta' Miriam Pace fi Triq Joseph Abela Scolaro meta ġġarfitilha darha kawża ta' xogħlijiet ta' skavar f'sit ta' kostruzzjoni li jmiss eżatt ma' darha. Is-Sur Parnis għalinna li huwa kien bil-qiegħda fuq banketta u ra d-dar tiġġarraf. Kienu xis-sagħtejn ukoll kien kont jgħab bil-qiegħda hawnhekk fuq banketta fejn il-garaxx wiċċilem. Kull ma smajt il-fili jinfetħu kollha nfetħu l-fili, mbagħad il-bini niżel hekk. Ħofra. Spjegalna li ra il-ġar tal-familja Pace u beda jgħajjatlu. Saħaq li l-bini niżel f'kemm trott salib kif anki jixed dan il-filmat li ttella fuq il-midja soċjali wara li ġie elevat minn fuq kamera tas-sigurtà. Kien hemm raġel joqgħod ma' ġenba ħareġ fil-gallerija u bdejt ngħajjatlu ġew oħroġ minn hemm għax fuq il-posta ma' ġembek, oħroġ minn hemm. Miskien ħareġ barra u jagħti fuq wiċċu hekk dawk li rajna ġifieri f'kemm trott salib laqgħa ġis sekondi. Niżel kollox. Is-Sur Parnis li kellimna tefa' ta' ġebla l-bogħod minn dak li għatfadal mid-dar tal-familja Pace qal li baqa' impressjonat bix-xena. Issa waqgħet bomba nukleari. Bogħodhom il-bomb kif tagħmel hekk telet iddaħħla hawnhekk kollu daħna hawnhekk. Qed ngħidlek bqajt impressjonat u qalt li ġej taħdar ħaxixa qata bħal dik qed mela mhux qata. Intant l-għada ta' traċedja dan l-istazzjon ra xena xokkanti ta' dak li fadal mid-dar tal-familja Pace. Innutajna l-arloġġ li baqa' jdur fil-kċina żgur mhux għal Miriam Pace, il-vittma li l-ħadd kienet se tagħlaq 55 sena. L-għada ta' traċedja huwa dak li fadal mid-dar tal-familja Pace, jidhru s-siġġijiet u l-mejda tal-ikel fejn Miriam Pace kienet tgħix ħajjitha. Qalb dak it-tifrik Miriam Pace instabet mejta. Raymond li żgur se jibqa' jiftakar din it-traċedja għalinna li mill-ewwel ħaseb li Miriam Pace kienet f'darha fil-ħin li seħħ il-każ. Mbagħad bdejna nistaqsu ħalli naraw kien xemm xi ħadd id-dar u kien hawn tnejn ġirien tagħna għalulna fl-ofsinhar rajniha. Kelmuha qatt mela miskien hemmhekk jiena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.